Fis-tqarrija l-Partit Laburista appella biex jittieħdu deċiżjonijiet immedjati biex l-uniformijiet ikunu eleganti iżda bi prezz li jfilħu jħallsu għalih il-familji kollha li jservu għal snin twal u mhux jinbidlu ta' spiss, kif ukoll ikunu b'disin sempliċi li l-ġenituri jkunu jistgħu jixtruhom minn fejn jaqbillhom u mhux mingħand kumpanija li għandha l-monopolju. Evarist Bartolo għalli huwa essenzjali li l-awtoritajiet edukattivi, il-prinċipali tal-kulleġġi u l-kapijiet tal-iskejjel meta jieħdu deċiżjonijiet dwar l-uniformijiet ma jkunux kapriċċużi u jiftakru x'inhu dħul tal-familji tal-istudenti tagħhom. Għalli eluf ta' familji qed jibqgħu jiġu mafġa bl-ispiża tal-uniformijiet. Il-kelliem Laburista kwota l-aħħar stħarriġ tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li juri li 21% ta' tfal Maltin, jiġifieri 16,000 tifel u tifla, jgħixu f'familji f'riskju ta' faqar. L-istess ħarriġ juri li kważi nofs il-familji Maltin u Għawċin għandhom dħul ta' bejn 30 u 40 euro kuljum. Dawn jinkludu 20% li jaqalgħu bejn 15 u 30 euro kuljum. Nofs il-familji Maltin diġà jqisu ħlasijiet ta' kuljum biex iżommu d-dar bħala pis finanzjarju tqil ħafna. Kull familja tħallas medja ta' 157 euro fuq ħlasijiet bħal imaxxijiet fuq self biex jixtru d-dar jew inkella fuq il-kera, il-gas, elettriku, l-assikurazzjoni u l-manutenzjoni tad-dar. Fl-istess ħin familji b'ġenitur wieħed għandhom possibilità akbar li jgħixu fil-faqar. Fid-dawl ta' dawn il-fatti, il-Partit Laburista appella lill-awtoritajiet edukattivi sabiex ma jkunux kapriċċużi fl-għażla tal-uniformijiet. Evarist Bartolo saħaq li spiċċajna f'sitwazzjoni redikola fejn is-sistema tal-uniformi li kellha tgħin biex tfal li ġejjin minn familji b'inqas dħul jidhru bl-istess kwalità tal-bies ta' tfal minn familji bi dħul ogħla qed tweġġa l-aktar lill-familji li suppost kellha tgħin.